Eħi s-srek li t-jieb t-naqdu fi zmin fejn huwa zmin taħafna ktar xogħol. Ninsabu fi zmin tas-sajf u l-istatistika turina li fi zmin tas-sajf huwa l-aktar li dan id-dipartiment ikollu sejħiet għal l-assistenza tagħkom. Dawn iċ-ċirkustanzi. U allura hemm l-impenji internazzjonali se jkollna aktar tard Novembru din is-sena fejn pajjiżna se jospita il-summit ta' bejn il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea.